Is-sostenibilità tal-ambjent u t-tibdil fil-klima kienu fost it-temi diskussi fil-laqgħa annwali tal-Assoċjazzjoni tal-Kunsilli Lokali kif diversi kelliema tkellmu dwar dawk li huma l-isfidi li qed isibu ma' wiċċhom diversi kunsilli lokali f'pajjiżna. L-infrastruttura u nuqqas ta' opportunità għal mezzi ta' trasport differenti, inkluż id-diffikultajiet li hemm biex il-mixi jingħata wkoll priorità bħala mezz ta' trasport sostenibbli u li jippromovi stil ta' ħajja aħjar kienu fost it-temi li ġew indirizzati. Preżenti għall-laqgħa kien hemm ħafna kunsilliera, minority leaders u sindki fost l-oħrajn, kif ukoll kelliema li taw il-kontribut tagħhom minn perspettivi differenti. Fosthom Derin Grasso, direttur responsabbli mill-fondi tal-Unjoni Ewropea fih dan il-Musek li tkellem fid-dettall dwar il-fondi disponibbli għal kunsilli lokali. Tkellem ukoll Robert Kutajja, l-kellim tal-Oppożizzjoni dwar il-Gvern lokali li refera għal dak li seħħ aktar kmieni din il-ġimgħa fejn kienet l-Oppożizzjoni li ssetjat l-aġenda permezz ta' mozzjoni mresqa minna u li waslet biex pajjiżna jiddikjara emerġenza fit-tibdil fil-klima. L-emerġenza tal-bdil fil-klima naħseb illi kien messaġġ li rrid inwassal illi appellajt lill kunsill lokali biex ikunu on board ukoll ma' dak illi aħna ddeċidejna flimkien fil-Parlament għaliex naħsbu li l-Kunsill lokali huma stakeholder importanti biex kif irnexxielna illi nissetjaw l-aġenda l-Oppożizzjoni brabta mal-ambjent f'pajjiżna hekk appellajt illum biex ukoll nistiednu l-kunsilli lokali f'pajjiżna jingħaqdu magħna biex inkomplu noħolqu kuxjenza, azzjonijiet u miżuri biex nimxu l-qudiem biex il-ġenerazzjonijiet ta' għada intuhom ambjent aħjar. Robert Kutajja appella sabiex jinstab bilanċ bejn l-iżvilupp u l-ambjent biex bekk inħallu ambjent aħjar milli sibnieh. Qal ukoll li jeħtieġ li l-partijiet kollha jingħaqdu flimkien fuq livell lokali u nazzjonali jekk irridu li nagħmlu d-differenza. U appella biex il-Gvern iżid u mhux inaqqas ir-responsabbiltajiet u l-fondi lill kunsilli sabiex jerġgħu jingħataw is-saħħiet li jistħoq ilhom.